It-tkabbir fil-popolazzjoni ta' Malta s-sena l-oħra tnaqqas bin-nofs fuq snin ta' qabel biex tbaxxa saħansitra l-ammonti simili li kienu reġistrati fl-2014 skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Rapport fit-Times of Malta s-sibt spjega li minkejja l-popolazzjoni għadha tiżdied u ċar li ritmu majna waħda u sew. Fil-fatt, iż-żieda s-sena li għaddiet kienet prattikament nofs dawk irreġistrati fis-sentejn ta' qabel l-2022 u l-2023. Id-dejt uffiċjali turi li l-popolazzjoni issa tinsab fl-ammont ta' 574,000 persuna. Sa dan it-tant l-istess statistika turi wkoll li fl-2024 ukoll kien hemm aktar Maltin li ġew lura fartom minn dawk li telqu b'aktar minn 533 persuna kontra kull impressjoni li tipprova tingħata dwar xi eżodu ta' Maltin. Tarif li nata fil-Parlament mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri wera li fis-sena 2024 kien hemm żieda ta' 4,073 permess ta' residenza b'investiment maħruġa wkoll minn identità wara proċess ta' residenza Malta relatat mal-Malta Permanent Residence Programme, il-Malta Residence and Visa Programme u l-iskema Nomad għal ħaddiema barranin li operaw minn hawn għal negozji f'pajjiżi oħrajn. Dwar dan l-ekonomista Philip von Brockdorf ukoll kiteb fuq il-midja soċjali fejn sostna li din l-aħbar ġiet qabel bdiet titħaddem il-Malta Labour Migration Policy li se tkun qed tiġi implementata mill-ewwel ta' Wissu li ġej u immirata biex tirregola l-ħaddiema barranin u trażżan l-abbuż. U tenna li b'mod ċar jidher li l-miżuri li ttieħdu sissa kienu ta' suċċess u l-Viżjoni Malta 2050 se tkompli turi l-impenn tal-Gvern għal dan il-għan.